projbita. Jgħidu li biex ninsik għax moħi dejjem jewdem bik dik it-bissima ta' xuftejk tant tiġbidni lejk u nibqa' noħla fil-moment nkun ma' ġembek u kuntent għalxejn it-tama f'dak il-jum illi tiegħi tkun qalbi tkun mifnija qudiem l-ipokrezija li qed taħbi dil-verità qatt mhu se nkun kapaċi li f'qalbi nsib il-paċi u nemmen u naċċetta li din realtà Konna neħxu mifrudin Għatmu sen kunu ta' xurxin Ma din l-imħabba tibqahem Għat mi ser tintem U qalbi tkun mifnija U dim l-ipokrezija Li qed taħbi dil-verità se nkun kapaċi li f'qalbi nsib il-paċi u nemmen u naċċetta li di realtà tkun mifnija qudiem l-ipokrezija li qed taħbi dil-verità qatt mhu se nkun kapaċi li f'qalbi nsib il-paċi u nemmen u naċċetta li di realtà Ġejo, għandek enerġija.